ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sa tmiem Diċembru li għadda, il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' kważi 433 miljun euro. Dan ifisser tnaqqis fid-deficit ta' 373 miljun euro fuq l-2023, meta l-pajjiż reġistra deficit ta' kważi 806 miljun euro. L-NSO qal li l-akbar żieda fit-dħul tal-Gvern ġiet mit-taxxa ta' dħul biċ-ċifri juru li s-sena li għaddiet il-Gvern ġabar kważi 3400 miljun mill-income tax. Dan kien ifisser żieda ta' 957 miljun aktar fuq l-2023. L-NSO żied jgħid li l-Gvern ġabar 182 miljun euro aktar mill-taxxa tal-VAT u 154 miljun mill-bolla, riflessjoni ta' żieda ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li n-nefqa tal-Gvern sal-aħħar tas-sena li għaddiet skorriet 8292 miljun euro, jiġifieri aktar minn 1073 miljun mis-sena ta' qabel. Fost l-akbar nefqiet tal-Gvern, dik fi proġetti kapitali bin-nefqa hawnhekk qabżet l-1140 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 142 miljun aktar fuq l-2023. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll in-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali żdiedet b'168 miljun euro, waqt li n-nefqa fuq il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku waslet għal żieda ta' 216 miljun euro. Iċ-ċifri juru wkoll li l-Gvern ħareġ 106 miljun euro għall-linja nazzjonali tal-ajru. Sa tmiem Diċembru 2024 id-dejn kollu tal-Gvern ċentrali kien jgħod aktar minn 10,467 miljun, żieda ta' 727.7 miljun euro fuq l-2023.